Garax komuni fi blokka ta' appartamenti fi triq Maestro Giuseppe Busuttil fi Swatar, fejn inqatlet Nicolette Girxi tard bil-lejl il-ħadd li għadda. Seta kien il-post fejn l-eks sieħeb tagħha l-Irlandiż Edward William Johnston inħeba ftit qabel u qatt jistennija tasal. One News reġa' żar il-post tad-delitt fejn sab li garax li jintuża mir-residenti u miftuħ il-ħin kollu b'aċċess mit-triq, waqt li fuq ġewwa hemm lift u taraġġ li jagħtu aċċess lir-residenti taż-żewġ blokok bl-isem ta' Orient Court. U mifhum li l-pulizija u dawk fl-inkjesta maġisterjali qed iqisu li Johnston li kien familjari sew mal-appartament tal-vittma seta' faċilment qatt jistennija moħbi hemm ġew għal xi ħin il-ħadd filgħaxija. Biex imbagħad appena l-mara waslet fuq il-post tela magħha fl-appartament. Mhux esklus li l-mara setat kienet medda mir-raġel biex tħallih jidħol fl-appartament li jinsab fit-tielet sular tal-blokka. L-ipotezi li ġiet indikata lill-investigaturi minn qraba tal-Maltija ta' 48 sena tiġġustifika għal xiex il-pulizija ma sabet l-ebda żgass meta marret fl-appartament fil-limiti ta' Birkirkara. Dan wara li Johnston innifsu tagħhom id-dettalji tad-delitt li kien għadu kemm wettaq u fejn kienet tinstab il-vittma. Fil-fatt il-pulizija li waslu fuq il-post fis-sigħat bikrin ta' 2 waqt li uffiċjali oħrajn kienu għadhom qed jieħduha ma' Johnston fuq ix-xatt ta' Paċeville. Sabu li l-appartament kien imsakkar b'mod normali u ma nstabet l-ebda indikazzjoni ta' xi żgass. Wara li ħadd ma wieġeb minn ġewwa tal-appartament, il-pulizija kellhom jiżgassaw il-bib huma stess, kif ġie konfermat mill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa fil-konferenza dwar id-delitt it-tnejn filgħodu. Hawnhekk il-pulizija sabu lil Girxi bla ħajja u ċċal fuq fadira demm. Mill-awtopsja tagħha instab li l-mara mietet b'daqqiet ta' sikina fonqa, bl-arma użata wkoll qrib il-katavru tagħha. Kelliem mal-pulizija l-ġimgħa ma kienx f'pożizzjoni li jikkonferma jew jiġħad tali ipotezi sakemm l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Jirriżulta iżda li l-pulizija u l-esperti fl-inkjesta maġisterjali qed jinvestigaw filmati ta' CCTVs fl-akwati u postijiet oħrajn bilan li jsegwu l-passi ta' Johnston u d-dinamika ta' kif seħħ id-delitt. Sa dan it-tant il-funeral ta' Girxi se jsir is-sibt fit-8 ta' filgħodu fis-Santwarju tal-Ħnina Divina fin-Naxxar.